Inselmilkom u nilqgħakom għal programm ieħor Witch in Witch fejn kulġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Nadja Mifsud li hija għalliema, tradutriċi u membru attiv Finizja Med li kull sena torganizza l-Festival Mediterranju tal-Letteratura f'Malta. Ippubblikat żewġ kotba ta' poeżija, Zugraga fl-2009 u Kantunier għall-Bogħod li bih rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fl-2016. Is-sena li għaddiet ippubblikat l-ewwel rumanz tagħha, ir-Rota daret dawra kważi sħiħa. Li minnu se naqralkom silta. Sonja kienet taf li int kont ila. Xi ftit ġranet wara li tlaqt mid-dar, kienet ġiet issibni waħdi u reġgħet talbitni l-flus. Somma li mhux tgħid kemm ftaħt il-portmoni u nfaq ta' qisu xejn muxejn. Ma rridx tgħid li qala kellek bżonn dawk il-flus kollha. U allura għattini darba qatt le. Qatt ma kont tgħidniex naħseb li kellek xi vizzju ta' drogi. Minkejja l-kobba mħabbla li dejjem kont u li donna aktar kienet ħablet f'dawk l-aħħar ġimgħat. Imma dak il-ħin ekbi stajt nissuspetta, ma stajtx naħseb raġuni oħra. L-iskuża li kellek bżonn tmur erba' tim b'tala ma' sħabek biex taqta' ftit mill-istudju ma kienitx qed tinżilli. Baqgħet sal-aħħar ma kixfitek Sonja. Avolja spiċċat belha tkollox xi. In-nervi tiegħi, ir-rabja, l-ajjat. Għax ma tiġi xi u tgħidilna xi nitħawwad minn flok tibgħat lilek titkarrab il-flus għalija. Ġabitek paljazza. Baqgħet sal-aħħar ma kixfitek Sonja. Baqgħet sal-aħħar qatt ma qaltilna la fejn kont qiegħda, la liġi li kienet tiġi tiltaqa' miegħek u lanqas li kienet taf in-numru l-ġdid tal-mobile tiegħek. Min għalija kienet qiegħda tipproteġik. Jew forsi beżgħet li jekk tiftaħ ħalqa, int ma tibqax taf dan u tispiċċa tape għal kollox minn ħajjitna. Għalfejn bżajt tgħidilna li kont qija? X'i ħsibna se nagħmlu? X'i ħsibna se ngħidulek? Lanqas li kont l-unika tfajla li ħarġet qiel qabel iż-żwieġ. X'i ħsibt li se nkeċċuk għax ġibt qajb fuq il-familja? Anki jekk stajt minn missierek għax hu raġel, għax hu tal-Knisja, għax ma ridx tiddiżappuntah, għax żgur ma kienx se jifhmek. Ma stajtx tiġi tgħid lili biss. Jien mhux mara bħalek. X'i ħsibt li se niskrupla x'binti kellha relazzjoni sesswali, li se ngħajjad, li se ngħidlek aħjar għalik issa qod bih, li se mmur ngħid lill-missierek, li mhux se nifhem li int dit qala ma rittix għax kont għadek żgħira. Għax missier it-tarbija kont miġruna fuq u imma ma kontux lesti għal dit tip tarbit. Għax fuq kollox rid tkompli tistudja. Xtaqt saħan sitra tmur barra għal ftit żmien. Li mhux ta' ngħinek issifer biex tagħmel abort. Binti, li kieku qed li għalfejn ridtom dawk il-flus kont nagħtihomlok dak il-ħin stess. Kont naqta' biljett tal-ajru u niġi miegħek. Għax jien min jien biex nimponilek responsabilta daqstant kbira la darba int ma ħassejtekx lest għaliha. Jien min jien biex ngħidlek x'inhu t-tajjeb u l-ħażin f'din id-dinja. U dik kienet silta minn ir-Rota daret dawra kważi sħiħa ta' Nadja Mifsud li qiegħda hawnhekk magħna. Kif inti Nadja? Tajba Antonella, grazzi tal-istedina. Grazzi lilek talli aċċettajtha. Mela, għandna ftit mistoqsija talik. L-istorja ta' Abigail kif insiru nafuha minn omma hija msejsa fuq sens ta' falliment. Falliment fuq ħafna livelli. Sa ċertu punt hija relazzjoni normali li l-ġenituri ta' tfal li jispiċċaw ħażin jibdew jippruvaw jimmaġinaw x'setgħu għamlu differenti biex jevitaw id-destin ikrah. Fir-rakkont ta' Abigail però hemm sens ta' falliment ukoll rigward in-nuqqas ta' espressjoni. Dak is-sens ta' ħasra li dan u dak li kellu jintqal u qatt ma ntqal meta kellu jintqal. Tista' forsi telabora fuq dan? Ekku. Hemm is-sens ta' falliment huwa qawwi ħafna, però naħseb li mhijiex biss il-fatt li l-istorja ta' Abigail spiċċat ħażin. Naħseb li bħala meta wieħed ikun ġenitur dejjem ħajsaqsi lilu n-nifsu fiex irnexxa u fiex seta' mara aħjar. Li kelli f'moħħi bħala punt ta' tluq kienet relazzjoni bejn omm u bint. Hija tema li hija l-qalbi ħafna. Ila l-qalbi meta kont għadni nistudja, fil-fatt fl-MATI meta kont qed naħdem fuq l-MA li kienet fuq it-teatru feminist, tnejn mill-plays li kont qed naħdem fuqhom kienu qed jittrattaw proprju din it-tema. Ovvjament, allura hija l-istorja hija mdawra madwar ir-relazzjoni ta' bejn l-omm f'dan il-każ u bintha l-kbira b'mod partikolari. Imma mbagħad hemm ukoll hemm moħħ ta' żgħira. Jiġifieri u naħseb li anke mis-silta li inti qrajt qabel tidher ċar u naħseb li toħroġ sew fil-ktieb illi l-omm tħobb ħafna lil-binta, imma minkejja din l-imħabba kbira
illi anka forsi ġela tmur kontra ċertu konvenzjonijiet soċjali lesta tiegħek l-appoġġ kollu tagħha, lesta tiegħek l-għajnuna kollha tagħha, anka f'sitwazzjoni diffiċli, minkejja dan minn meta Abigail tkun żejra hemm ċertu ambigwità. U allura it-tema li jiena xtaqt nesplora jiena u niktieb kienet it-tema tal-ambigwità l-emozzjonijiet li bħala ġenitur wieħed jista' jħoss lejn uliedu. Per eżempju, għalfejn minn meta kienet żejra, minn meta Abigail kienet żejra, l-omm ġieli kienu jiġu momenti fejn kien ikollha aptit tiżbrana. U fil-fatt mill-ewwel kapitlu tal-ktieb hemm dik iċ-ċertu violenza. U hija xi ħaġa li lilhom tgerrima u tibqa' tgerrima sal-aħħar nett. Issa fil-każ ta' Abigail huwa veru li l-istorja ta' Abigail tispiċċa fuq ton daqsxejn traġiku. Inti semmejt il-falliment fejn tidħol espressjoni. Naħseb illi hemm iktar minn raġuni waħda li jistgħu jfissru għalfejn wasalna lejn dan il-falliment. Waħda minnhom naħseb hija kwistjoni ta' karattru u li din issiba forsi f'kull familja. Abigail u omma għandhom karattru li jixxieba' ħafna. Allura ovvjament bejniethom il-konflitt jinħoloq malajr. Però ma naħsibx hija dik biss fil-fatt Antonella, naħseb illi minn kelma tantx għandna informazzjoni fil-ktieb dwar il-mod kif trabbiet omma jew hija ngħidu pereżempju jekk omma x'tip ta' studji għamlet omma jew x'tip ta' xogħol kellha omma, li nafu żgur huwa li omma pereżempju ma marritx università. U li omma pereżempju minn meta iż-żewġet baqgħet id-dar. U ħajjita daret madwar it-trobbija ta' wlieda. Mentri Abigail minn dejjem kienet studenta brillanti, minn meta kienet żejra. U dak li għandha f'moħħa huwa illi tkompli tistudja kemm jista' jkun. U allura naħseb illi qegħdin ġo sfera familjari, imma naħseb illi hemm problema ta' espressjoni fejn għandek kważi differenza ta' klassi soċjali. Fiħdan l-istess familja, fejn għandek l-omm li ħin minnhom fil-romanz tgħid illi ma tafx kif għandha tkellimha lil Abigail, għax meta tħares lejn Abigail tara fajn hija kważi ħajta ta' disprezz u l-omm tħossha injoranta. U allura forsi kien hemm moment fejn bdiet tibża titkellem ma' Abigail għax ma tafx kif għandha titkellem ma' Abigail. U naħseb li min-naħa ta' Abigail hemm il-problema wkoll illi forsi tħossha differenti mill-ġenituri tagħha u l-iktar minn omma. Allura ovvjament meta tinħoloq wisq differenza meta jkun hemm dak id-distakk, l-espressjoni, l-komunikazzjoni jsir diffiċli. Wieħed mill-mumenti l-aktar importanti fir-rumanz huwa meta l-omm tiftakar u s-sipitra li kienet kitbet lil Abigail fejn tispjega għalha ddeċidiet li kollha tarbija oħra warajha. L-ittra siba magħluqa. Jista' jkun li Abigail rata u reġa' tal-qita, jista' jkun ukoll li qatt ma nqrat. Kemm tematika din l-ambigwità fid-dawl tal-falliment li għadna kif tkellimna fuqhom? Mela, ma nafux jekk Abigail raġġ din l-ittra, jew jekk ma nafux xejn. Iktar milli naħseb li tidħol f'din it-tema ta' falliment, hija waħda mill-eżempji Antonella fejn jiena meta qed nikseb romanz ma nkunx irid nagħti d-dettalji kollha lill-qarrej. Inkun irid inħalli ċertu affarijiet barra u nagħmilha apposta. Nagħmilha għaliex nippreferi li l-qarrej ikollu rwol attiv u jaqra. Allura nippreferi pereżempju ma nagħtix deskrizzjoni fiżika tal-personaġġi tiegħi. Nagħti biss ftit ħiel. Imma mbagħad nippreferi li kull qarrej ikollu l-istampa tiegħu ta' kif tidher Abigail, kif tidher oħta Sonja, ta' kif tidher l-omm. L-omm m'għandix isem pereżempju. Waħda mir-raġunijiet li l-omm m'għandix isem hija l-fatt illi qed nitkellem fuq dik il-ġenerazzjoni ta' ommijiet illi ħafna minnhom ma kinux joħorġu jaħdmu u r-rwol tagħhom kien biss fil-familja. Allura il-fatt li huma kienu qishom jeżistu biss f'dik l-isfera familjari kważi kważi jitilfu l-identità tagħhom barra minn dik l-isfera. U dik kienet waħda mir-raġunijiet, però ma kienx l-unika raġuni. Ir-raġuni l-oħra kienet illi xtaqt li l-qarrejja jimmaġinaw huma x'isimha din omm Abigail, jiena għandi f'moħħi isem għal omm Abigail għax fil-bidu kien jidher fl-ewwel abbozz,
ma m'inix ħanej xie sema om ebidir, per eżempju. Allora naħseb li din il-talitra, fil-fat, hija waħda minn dawk l-affarijiet illi jiena manejġ bħala awtriċi. Jekk nista' nagħti eżempju oħra, per eżempju fl-aħħar ta' rumanz, ir-rumanz jagħlaq fuq sentenza illi tgħid fejlhom qed tesprimi l-inkwiet tagħha għal Sonja. Għaliex Sonja se titkellmet u li kieku tkellmet f'mument minnhom probabbli kienet issalva lil Abigail. Minix ħanejt Abigail xiġrila biex inħallu il-qarrija jiskopju xiġrila Abigail, imma li kieku Sonja tkellmet, Abigail kieku probabbli ma kienitx tmut. U fl-aħħar ta' rumanz l-om tesprimi din l-inkwiet tagħha għax qed tara li Sonja matna bil-ħtija. Imma jiena nippreferi ma ngħidx Sonja ġarala, ħajrni xilha Sonja tirkupra wara ix-xokk tal-mewt ta' oħra, ħajrni xilha tirbaħa din il-ħtija li qed iġġorr magħha jew le, pereżempju. Oħra li ma ngħidx, pereżempju it-titli tal-kapitli huma numri. Ekku. Huma numri bil-plus u bil-minus warahom. U li għadek frajna 3 plus kien. Eżatt. Allura meta ħareġ il-ktieb, kien hemm ċertu nies li kienu qed jaqraw il-ktieb u bdew jibgħatu li l-messaġġi biex jgħidu li qed joġobna ħafna l-ktieb imma li ma sibx soluzzjoni ta' x'inhuma dawk in-numri. U tweġiba tiegħi hija ma jimportax komplu qraw il-ktieb u bil-mod il-mod ħad indunaw intom x'ifissru dawk in-numri. U min irid jista' permezz ta' dawk in-numri jikkalkula l-età ta' Abigail f'kull kapitlu. Imma dik hija xi ħaġa li ma kellix ftit nagħtiha b'mod dirett il-qarrej. Naħseb hija kważi ta' hija kważi ta' logħba li nilgħab bħala awtriċi. Imma għax hija importanti għalija ħafna. Kif tgħid ukoll fil-fatt Toni Morrison li hija waħda mill-kittieba li ġibt il-kotba tagħhom, hija xi ħaġa illi għalija hija importanti illi l-qarrejja ikollhom ir-rwol attiv huma u jaqraw. Mhux sempliċiment qed intihom sorja u qed intihom il-fatt kollha. Biex anke huma wara li jagħlqu l-ktieb jibqgħu jaħsbu fuq il-ktieb. Isma' x'ġara eżatt f'dak il-mument jew min jaf x'ħajjiġri wara. Il-kapitlu plus 15 fil-fatt li jirreferi għal 15-il jum wara l-mewta ta' Abigail fih problema interessanti għall-qarrija. Għax hawnhekk ir-rakkont ta' Abigail joħodna fl-intimità tal-aħħar jiem ta' Abigail. Fejn qabel ir-rakkont kien jasal biss sal-bib tal-kamra tas-sodda jew magħluqa bis-sinjal no entry fuq u jew miftuħ fuq kamra li ġiet imbatla minn kollox wara li Abigail ħarbet mid-dar. Issa l-om u r-rakkont isir omnixxenti. Fejn qabel l-om lanqas ħiel ma kellha x'inhu jiġri lit-tifla, issa lanqas li ċkendet tal ma jaħrab, lanqas iċċappa żgħira dem fil-qalzitta taħt. Il-kapitlu jalaq bir-rakkont ta' x'ġara l-lejl tad-delitt wara skont l-ispettur tal-Pulizija. Taqbel mal-qarrej li jaqra dan il-kapitlu bħala ħajjitus fil-mixja tar-rakkont? Mela ħan qermijek dan il-kapitlu li qed titkellem fuq kien l-iktar kapitlu li tani xogħol u kelli naħseb ħafna fuqu. Għaliex? Għaliex l-istorja kollha hija l-om om Abigail illi hija narratriċi, hija hi li qed tirrakkonta l-istorja. Issa kif inti qed tajjeb fl-ewwel mistoqsija tiegħek, hemm problema ta' komunikazzjoni bejn Abigail u omma. Jiġifieri omma ma tafx x'inhu għaddej minn ħajjet Abigail. Allura laqi qed tirrakkonta l-istorja, suppost hi ma tafx x'ġara fl-aħħar jiem ta' Abigail u kif Abigail mietet. Imma jiena ma stajċ inbiddel in-narratriċi f'nofs ir-rumanz kelli nsib soluzzjoni għalija. L-unika mod kif insib soluzzjoni għalija kienet din illi indaħħal l-oħ ta' Sonja għax Abigail kienet titkellem ħafna ma' Sonja u Sonja kienet ngħidu kompliċi ta' Abigail sal-aħħar. Mela Sonja taf ħafna iktar dettalji minn Abigail, minn omma, sorry. Mbagħad hemm id-djarju ta' Abigail li huwa djarju li jinstab fil-post tad-deliet mill-Pulizija u l-Pulizija ovvjament meta jgħidu lil-om Abigail u l-missiera juruhom id-djarju ta' Abigail biex jaraw huma jekk xafux ma jafux.
Ma per esempio anche fuq din, kelli nagħmel ir-riċerka tiegħi, kelli nsaqsi l-ispettur tal-pulizija jekk ħaġa bħal din issir, jekk jinstab djarju fuq post ta' delitt jekk imbagħad dan jintwerax lill-familjari lill-qraba tal-vittma. U għalhekk l-iva. U għalhekk l-iva. Mbagħad ovvjament hemm ukoll dak li jgħidilhom l-ispettur meta jiltaqa' magħhom missier Abigail biex jispjegalhom x'ġara eżatt dakinhar tad-delitt. Imma b'xi mod kelli insib mod kif indur magħha. U fil-fatt dan il-kapitlu kien dak il-kapitlu li meta inti għandek proċess ta' pubblikazzjoni mhijiex biss il-kidba Antonella. Wara li inti tikteb ikun hemm ħafna editjar. Jien għandi xi 20 verżjoni tiegħu dan il-kapitlu. Għaliex kien hemm ħafna taħdidiet bejni u bejn Chris Gruppetta tal-Merlin Publishers illi meta ġejna l-editjar kemm ħandaħlu dettalji. L-hom sali ma' punt tista' tkun ta' f'dan kollu, kemm huwa ġustifikat li l-hom ta' f'dan kollu meta kif qed ngħidu qabel bejna u bej Abigail kien hemm ftit li xejn komunikazzjoni. Jiġifieri naħseb iktar milli ħajjt is għalija tieħu xejra differenti n-narrazzjoni, però fl-istess ħin m'hemmx dik l-idea ta' pawża li nifmu s-soltu biha ħajjtis, naħseb iktar hemm anzi naħseb illi f'daqgħa waħda jibdew daħlin ħafna dettalji. U naħseb illi n-narrazzjoni tibda ssir iktar tieħu iktar dettalji. Fil-paġna 101 insibu din il-frażi: ir-rota daret dawra sħiħa u issa jmisslilek tiskopri s-sensazzjonijiet kollha li ġġib magħha ż-żużija. Ir-rota ddur u ġenerazzjoni tieħu post dik ta' qabilha. Immaġini li ddaħħal is-soċjetà fl-istampa tal-intimità ta' familja u wieħed bil-forsi saqsi ta' minnu t-tort jew aħjar minn fejn tinbet it-traċedja, mill-familja jew mis-soċjetà. Omm Abigail tistqar li qatt ma kienet se tabbanduna lill-binta, li qatt ma kien hemm bażja l-biża ta' Abigail li tiftaħ qalba ma' omma. Missiera forsi ma kienx se jifhem, imma xorta waħda ma jgħidux li kien hemm bażja l-biża. Mela forsi hija s-soċjetà il-ħatja aħħarija. X'taħseb dwar dan? Ok, bħala l-awtriċi naħseb nista' ngħidlek li jiena stess ma nafx jekk hemm xi ħati wieħed jew fattur wieħed jew persuna waħda għall-mewt ta' Abigail. Naħseb li hemm raġunijiet varji u diversi. Waħda minnhom jista' jkun hija l-karattru ta' Abigail stess, kif x'kultant timplika l-om, illi apparti l-om hemm persuni oħra li jsibu li Abigail għandha karattru diffiċli. U illi Abigail kważi timbotta lin-nies biex ikunu aggressivi jew violenti magħha. Issa x'inhi l-problema ta' Abigail? Jien ma nagħtix tweġiba fir-romanz. Biex ngħidlek il-verità, naħseb għandi tweġiba, jista' jkun li Abigail hija bipolari. Hekk kienet fl-ewwel abbozz, imbagħad iddeċidejt il-neħħilha dik it-tikketta. Jista' jkun sempliċiment li Abigail hija prekoċi, għax tant hija brillanti fl-iskola. Nafu li hija brillanti, nafu li hija tifla li minn meta kienet żgħira tifhem l-affarijiet mill-ewwel, titgħallem ħafna l-affarijiet malajr. U ħafna studji riċenti juru li tfal li jkunu prekoċi jkollhom ukoll ċertu diffikultajiet meta jiġu biex jinbnew relazzjoni ma' ħadd ieħor. Jiġifieri jista' jkun il-problema ġejja minnaħa ta' Abigail. Jista' jkun illi parti mill-ħtija hija ħtija tal-om illi forsi ma kienx taf tkellimha kif kellha tkellimha lil Abigail. Jista' jkun illi huwa missier. Jista' jkun kif għedna illi hija Sonja fl-aħħar mill-aħħar. Għaliex Sonja se tkellmet u Sonja ma tkellmitx. U għalija bħala l-awtriċi naħseb din hija l-ikbar ironija fl-istorja. Illi hemm punt fejn l-om tgħid wiva jekk jiena ma rnexxilix nibni relazzjoni kif xtaqt ma' Abigail, imma meta nara l-Abigail u Sonja flimkien, tant huma qrib xulxin, tant qed jappoġġaw il-xulxin illi naħseb illi f'dik irnexxejt. Għax jiena dejjem qed tilhom biex jistinkaw waħda l-oħra u jgħinu li xulxin. Però Sonja din tant integrata illi preferit minn għalija qed tipproteġi lill-oħta u tibqa' sikta u s-silenzju tagħha illi joqtol lill-Abigail. B'mod indirett, ovvjament. Imbagħad hemm il-kwistjoni eħe, jista' jkun li hemm ħtija minnaħa tas-soċjetà. Naħseb li sa ċertu punt veru għalfejn jekk
jekk inti toħroġ din l-istorja mill-kuntest Malti, MBK ma kienx tmut bil-mod kif miedet, għaliex kien ikoll alternativa oħra. Imma fil-kuntest Malti, MBK inqabdet ila, kienet għadha żgħira, kellha ħsibijiet oħra, kellha pjanijiet oħra għall-futur, u għid it-tarbija ma xtaqitix. U allura ma kellix imma alternativa oħra. Allura f'dak il-punt ukoll naħseb illi eħe is-soċjetà sa ċertu punt għandek dik il-konvenzjoni soċjali illi b'xi mod affettwat il-mod kif id-destin ta' Abigail spiċċa biex svolġa. Ekk. Mela, għosanna għal-biċċa fejn nitkellmu ftit dwar il-kodba li ġibt miegħek. Għajdin naftit ċaħġa. Mela, orraj, li għan nitkellem l-ewwel huwa mod li għalġiex kodba naħseb illi b'mod dirett influwenzaw ħafna il-kitba ta' dan il-romanz. Huwa il-ktieb ta' Emmanuel Mifsud fl-isem tal-missieru tal-Iben. Emmanuel Mifsud għalkemm hemm l-ebda ma niġux minn xulxin għax dinja xi ħaġa li kulħadd isaq fina minħabba kun jomna. Però stajt ġibt il-kodba kollha ta' Emmanuel Mifsud għax qabel ma kont ma bdejt nikteb romanz iktar kont nikteb poeżija u Emmanuel Mifsud naħseb kien huwa l-iktar wieħed mill-iktar poeti Maltin mhuwiex l-unika wieħed imma li influwenzawni. Ovvjament hawnhekk għandna relazzjoni bejn Emmanuel Mifsud għax huwa bbażat fuq il-ħajja ta' Emmanuel stess, relazzjoni ta' Emmanuel ma' missieru u relazzjoni ta' narratur ma' ibnu. Jiena ovvjament mort fuq relazzjoni bejn om u tifla. Imbagħad għandna wkoll Doris Lessing, The Fifth Child, li din hija l-istorja ta' koppja David u Harriet, li għandhom familja ta' huma għandhom erba' titfal, u semma jkollhom erba' titfal jgħixu ħajja pjuttost tranquilla, ħinja, sempliċi. Mbagħad Harriet tinqabad ilha bil-ħames tifel, bil-ħames wil tagħha li jinser ta' tifel, u dan it-tifel minn meta jkun għadu ġewwa ġufa, tinduna li hemm xi ħaġa differenti. U il-preżenza ta' dan it-tifel fil-familja iġġib ħafna emozzjonijiet negattivi, kemm f'Harriet bħala hom, kemm fil-missier, u taqleb il-ħajja tal-familja ta' taħt fuq. Allura kien hemm dik l-ambigwità li konna qed nitkellmu fiha fil-bidu li hija ħafna preżenti f'dan il-ktieb u naħseb li kien f'moħħi ħafna jiena u niktieb ir-romanz. Imbagħad hemm Toni Morrison, stajt inġib l-istess il-kotba kollha ta' Toni Morrison fosthom Beloved u Love, Blue Sky, ġibt Sula. Toni Morrison għalija hija waħda mill-ikbar kittieba Amerikani tal-perjod tagħna ta' din. Sula huwa jitkellem dwar ġiex tibniet li trabbew flimkien, imma mbagħad il-ħajja toħodhom f'postijiet differenti. Allura hemm dik in-nozzjoni ta' distakk ukoll. Għandek dik in-nozzjoni fejn naslu f'punt fejn ma jkunux jafu kif ħajjikkomunikaw iktar ma' xulxin. Ovvjament għandi l-Klera Zuppardi kulħadd ħalla isem waraj, għaliex naħseb illi Kler hija waħda mill-awturi Maltin illi l-iktar taf kif għandha tikteb dwar in-nisa u dik hija tema li hija l-qalbi ħafna. L-istess tajt inġib Castillo pereżempju ta' Kler, però dan huwa iktar b'mod fejn huwa jitkellem iktar dwar karattri nisa. U ndaħseb illi wkoll kien ħafna f'moħħi jiena u nikteb ir-romanz għalkemm b'mod indirett. Għandna Virginia Woolf To the Lighthouse għalfejn dan il-ktieb. Għaliex f'dan il-ktieb hija storja ta' familja mhux biss. Però fih użu, fih Virginia Woolf tagħmel użu vera interessanti ta' parentesi. Issa jekk inti forsi ndunajt Antonella fit-titlu ta' romanz qed nuża l-parentesi kważi jiena nużaha b'mod differenti minn Virginia Woolf, nixtieq naf nuża l-parentesi kif tużhom Virginia Woolf. Ma pereżempju f'dan il-ktieb Virginia Woolf għandha l-ħila illi toqtol lil wieħed lill-karattru prinċipali tal-ktieb u toqtlu ġo parentesi. Il-gwerra tibda u tispiċċa ġo parentesi. Għalija hija fejjed ħolstil Virginia Woolf hija xi ħadd li nammira ħafna. Hemm ħafna iktar ovvjament kodba, ma' Margaret Atwood l-istess meta kienet ġiet Kler
fuċċim biċ, kienet semmi The Blind Assassin ta' Margaret Atwood, u minna li għal janka li jen l-lul, kienet ġeba ċiktib ta' Margaret Atwood. Jina ġib The Handmaid's Tale, u għa distopja, u għa storja dwar distopja, u għa storja fejn, per eżempju, nafu illi in-nisa mandom xiktar dritt jitalmu jaqraw. Fejn in-nisa l-unika rwol li għatfadlilhom f'din is-soċjetà atipika hija illi pratikament jġibu ulied fid-dinja imma dawn mhix qegħdin f'relazzjoni ma' xi ħadd li huma jħobbu. Huma hija relazzjoni li qed tiġi sfurzata fuqhom. U minkejja li nkiteb fl-aħħar ta' 80-iet, dal-ktieb inkiteb fis-86. Hemm ħafna affarijiet fih illi nistu nibdew insibuhom fis-soċjetà tal-lum u allura naħseb li importanti ħafna li nerġgħu morru lura għal dal-ktieb u naraw x'perikli hemm illi diġà qegħdin hemmhekk u kif nibdew naħsbu kif nistu forsi nevitawhom. Hemm is-sensiela televiżiva wkoll qed isir. Tal-BBC illi qed taħdem ħafna għalkemm hemm xi tibdiliet bejn is-serje u l-ktieb, però l-istess, mbagħad fejn jidħol stil ovvjament li għandhom komuni dawn l-awturi kollha li ġibt huwa li għandhom hemm ċertu perfezzjoni kitba mill-quma ħafna kollha bl-istil tagħhom, imma ovvjament lessikament u anke bħala sintass huma xi ħaġa eċċezzjonali. Għandna ktieb tiegħek tal-poeżija? Dak huwa ktieb tiegħi tal-poeżija, ġibtu mi sempliċiment Leonetta xejn ftit poeżiji li għadhom għall-qalbi. Għandi relazzjoni daqsxejn stramba mal-kotba li noħroġ li ħafna drabi wara li jkun ħareġ ktieb ma nkunx irid inħares lejh iktar, jew inkella jkun hemm partijiet minnu li tmur lura u tgħid imma din stajt għamilta ħafna ħjar. Però naħseb illi anke il-fatt li f'dan il-poeżiji hemm ċertu stil uħud minnhom għandhom stil daqsxejn narrattiv. U naħseb illi bil-mod il-mod mexxini lejn il-proża. Jiġifieri u ġibtu hekk. Mbagħad hawn Marguerite Duras, dan huwa il-bibja tiegħi il-bibja mhux iktar. Marguerite Duras li hija waħda mill-aħjar kittieba Franċiżi tas-seklu li għadda tal-aħħar tas-seklu li għadda u tal-bidu ta' das-seklu hija ngħidu. Marguerite Duras li interessani ħafna fija, din Marguerite Duras twildet u trabbiet il-Vjetnam minkejja li hija Franċiża u l-ġenituri tagħha kienu tnejn Franċiżi u għamlet 18-il sena tgħix il-Vjetnam. U allura apparti li kienet titkellem il-Franċiż, meta kienet żgħira kienet titkellem ukoll il-Vjetnamiż. Issa jiena Antonella ukoll nitkellem erba' lingwi, nitkellem il-Malti u l-Ingliż u t-Taljan bħala ħafna Maltin imma ngħix Franza u nitkellem il-Franċiż. U li interessani ħafna hu il-mod kif meta inti tkun titkellem lingwi varji l-effetti li jħallu fuq il-mod kif inti tesprimi ruħek jew fuq il-mod kif qed tikteb. U allura Marguerite Duras meta tikteb il-Franċiż, il-Franċiż tagħha mhuwiex il-Franċiż konvenzjonali. Għandha binja ta' sentenza li hija differenti. U meta tmur il-Vjetnam u saqsihom fuq Marguerite Duras jgħidulek illi fil-kitba tagħha iħossu l-effett tal-lingwa vjetnamiża. Li interessani wkoll f'dan il-volum partikolari dawn mhuwiex il-kitbiet kollha tagħha, dawn huma biss biċċiet mill-kitbiet ta' 50 sena ta' Duras. Imma f'dan il-ktieb pereżempju għandek rumanzi, għandek iċ-ċinema u għandek it-teatru. U li interessani f'Duras hija l-mod kif hi tgħaddi pereżempju tibda minn rumanz u mbagħad rumanz tadda taħa t-teatru jew tadda taħa ċinema. Ġieli kienet tagħmel bil-maqlub. Tibda minn film u mbagħad minn film joħroġ rumanz. U it-teatru u ċinema nista' ngħidlek li huma wkoll ġiex ġeneri li jinteressawni ħafna. U allura din hija waħda mill-għalliema kbar tiegħi. Tajjeb. Wasalna ftim l-intervista, grazzi ħafna Nadja. Grazzi ħafna u samtew sibiet bih magħna. Ħafna lilek u grazzi telespettaturi. Grazzi ħafna. Ana wasalna ftim Witch in Witch, narakom il-ġimgħa dieħla biex niltaqgħu ma' awturi u awtriċi oħra.